Meta rridu nimbidlu għax dejjem irridu nagħmlu d-dieta ma qatt ma niddeċiedu. Preċis. U llum apposta għażil dit-tema Alfred għax nafla ħajkollna slot żgħira u fil-fatt il-bidla issir ċumbum. Ara kemm tajba. Ħafna nies mhux idumu biex jinbidlu, ħafna nies idumu biex jiddeċiedu illi jinbidlu. U llum ħanaraw kif se nagħmlu dik il-bidla malaj kemm jista' jkun. Issa s-sajf wara l-bieb ma jistax nibqa' nkaxkar saqajja jien. Għax inkella min qed jarana forsi beħsibu jmur il-baħar, eċetera, eċetera. Irrid illi jgħid isma' xi ħaġa trid tinbidel, something must change. Mela jien ma sax noqgħod ngħid u iva għandi xi kilo lemmu law. Irrid ngħid isma' hi dik iż-żaq għażitni u dejqitni. Hemm bżonn li tinbidel. Mhux xewqa, saret bżonn. U nistgħu nimxu għall-istampa li jmiss. Li rridu nemmnu Alfred importanti ħafna illi jiena li rrid nibdilha. Mhux ħanoqgħod ngħid isma' ħaniprova dak il-kafè, ħaniprova dak il-prodott, ħaniprova hekk. Jiena rrid inkun x'se niekol u kif se niċċaqlaq u kemm il-darba ħan niċċaqlaq. Importanti ħafna. Jekk nimxu għal belief numru 3, ġifieri x'importanti ħafna illi nemmnu, huwa illi jiena nista' nibdilha. Iwa, pruvajt fil-passat u ma rnexxilix. Imma għadna qatt ma ħadd sew bis-serjetà. Jew forsi ma kellix dik il-gwida li tant kelli bżonn, forsi ma kellix min jimbuttani, forsi ma kellix nies illi tħallat magħhom jiena illi bħali għandhom bżonn illi jinbidlu, allura jiena ħassejtni f'sens ta' familja. Imma darba iwa jiena nista' nibdilha. U dak hija belief numru 3 illi jrid ikollna. Mela, importanti ħafna illi dawk is-saqajn ma jibqgħux jitkaxkru. F'liema sens Alfred, mela jekk jiena ħanoqgħod ngħid u iva issa mbagħad nara il-problema ma nafx taqbilx miegħi. Mhux talli mhux se tibqa' kif inhi, talli ħadd tiġi qar. Jiġifieri hemm min jemmen u iva mbagħad nilħaq nara. Le, il-problema ħajjiġu għar. U jiena tal ħanappella llum. Iva għal min forsi qiegħed bil-qiegħda jarana illi inti jkollok ċertu figura hija tajba. Imma ra kemm tajba. Illi sabu Alfred illi minnu iktar imbaċċaċ imma jiċċaqlaq ta' spiss huwa ħafna iktar b'saħħtu minn dik il-persuna li bajnina narawha ngħidu di pulitaw imma ma tkunx qiegħda tiċċaqlaq. Mela aħjar imbaċċaċ u fitt milli dejjem bil-qiegħda u bil-kemm tiċċaqlaq. U llum dak il-messaġġ speċjalment nixtieq inwassal Alfred illi tikkuntentawx ruħkom jew tiddemoralizzaw irwieħkom minħabba dak li qed taraw fil-mera għax inti l-iktar li jiddeċidi inti kif tħossok, l-iktar li inti jiddeċidi anka il-qudiem kemm se tasal in terms ta' saħħa eċetera eċetera, hija fil-fatt inti kemm tiċċaqlaq jew ma tiċċaqlaqx. All right? Jiġifieri billi għandna figura tajba u aħna ma nxaqalqux mi tajba xejn. Il-bidla hija diffiċli, imma jekk ma ninbidlux, Alfred, tista' tkun fatali. Fatali mhux għalik personali, għax inti tajt tisma' jiena pereżempju qed imbagħad il-konsegwenzi tiegħi stess. L-ar huwa li ta' madwarek li tant tħobb u li forsi tant jiddependu minnek ibatu l-konsegwenzi minħabba fik. Dak l-appell ħan appella llum, taħsbux fikom infuskom, tkunux egoisti tajt u le nippreferi llum ma niċċaqlaqx, aħseb ta' madwarek, għax jekk huma ħajjiġu bżonnok u inti ħadd tkun ġibt il-ġebla fuq saqajk, ma taħfirx ilek innifsek. Grazzi ħafna Matteus min jixtieq jagħmillu xi domanda dejjem hemm l-uffiċċju Kalamita 21820 jew inkella tibatu email fuq info@kalamita.com. Mela, moment kummerċjali imbagħad insegwu flimkien l-aħbarijiet fil-qosor minn One News. Find us on Facebook. Husem fil-kompetizzjoni Emmy. Aqta logo wieħed tal-prodotti Emmy u ibatu mad-dettalji tiegħek lill-uffiċċju Kalamita. Kompetizzjoni Emmy 113